Medda ta' 80 tomna ta' art se tinbidel f'park naturali fejn se jitħawlu ma' 8000 siġra indiġena li se jservu ta' pulmun ewlieni f'Birzebbuġa u l-inħawi tal-madwar. F'konferenza tal-aħbarijiet fis-sit li fuqu se jsir dan il-proġett, il-Ministri José Herrera u Konrad Mizzi qalu li l-art se titnaddaf biex wara jibda tħawwil tas-siġar fuq medda ta' 36 tomna. Il-kumplament tal-art se jintuża bħala spazju miftuħ, inkluż żona riservata għal kampeġġ u riġenerazzjoni ta' bunker li kien jintuża fi żmien il-gwerra. Il-Ministru għall-Ambjent José Herrera qal li pajjiżna hu limitat ferm fiż-żoni bis-siġar u għalhekk il-bżonn ta' proġetti bħal dan u dak li sar f'Kemuna. Jiena kont wett li rrid nagħmel boskett żgħir u għalkemm dan mhuwiex eżatt kbir daqskemm xtaqtu meta jispiċċa kollu kisir kollu 87 tomna naħseb dan jikkonfigura bħala buskett żgħir għall-pajjiż. Qal li b'investiment ta' 400,000 euro din iż-żona li fi żmien kienet se tkun parti mill-estensjoni tal-Freeport se tinbidel f'art li se titgawda mill-komunità ta' Birzebbuġa. Tenna li b'dan il-proġett ta' afforestazzjoni qed jingħata rigal għan-nies ta' Birzebbuġa li għandhom dritt ikollhom il-kwalità ta' ħajja tajba daqs ta' ħaddieħor minkejja l-attività industrijali. Il-Ministru Konrad Mizzi innota kif dan il-Gvern sab din l-applikazzjoni ta' estensjoni ma' wiċċu iżda permezz ta' taħdidiet mal-Freeport f'Marzu tas-sena li għaddiet ittieħdet id-deċiżjoni li l-applikazzjoni tiġi rtirata. Art li ġiet amalgamata ma' artijiet oħra tal-Gvern u se tintuża għad tħaddir u r-riġenerazzjoni ta' Birzebbuġa. Se nagħmlu wkoll il-promenett ta' San Patrizju ukoll li huwa l-front għandna designs vera sbieħ għan-nies ta' Birzebbuġa u apparti minn dak kollu se jsir ukoll park ieħor mal-Freeport u car park għal nies tar-raħal. Dan se jassigura li bejn il-Freeports u l-popolazzjoni se jkun hemm barrier ta' afforestation u park ieħor. U naħseb dan huwa l-affarijiet li ħaqhom in-nies ta' Birzebbuġa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.